kontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Wirja tal-artist Cesar Attard fejn l-artist qed jinterpreta xogħlijiet mill-passat tiegħu b'metodi u materji ġodda u b'attenzjoni partikolari fuq il-kliem li minnu kien imnebbaħ ix-xogħol oriġinali. Wirja ġewwa l-muża li tiġbort l-iskulturi tal-artist Edward Pirotta għall-ewwel darba wara 59 sena. Ix-xogħlijiet tiegħu jiffokaw fuq il-forom umani u jaqbdu sbuħija u emozzjonijiet eterna. The Sound of You Dreaming ġewwa spazju kreattiv skopri il-kontradizzjonijiet poetiċi li jikkwidaw l-iżvilupp ta' relazzjonijiet tal-bniedem fil-wirja tal-iskultur Paul Sherry. The Girl with the Needle hija ħrafa bbażata fuq storja vera dwar tfittxija ta' mara għat-tenerezza u l-moralità li qed tintwera ġewwa ċ-ċinema ta' spazju kreattiv.